Nirien fiċ-ċentru tad-Distribuzzjoni tal-Elettriku ta' St. Andrews f'Pembroke waslu għal ħsarat estensivi. Ħsarat li kkawżaw qtugħ fil-provvista Tad-Dawl lil diversi residenti f'partijiet minn San Ġiljan u l-inħawi kmieni s-Sibt filgħodu. Kien għal-ħabta tan-nofsija tas-Sibt filgħodu li kienet irreġistrata diffikultà fis-sistema fejn iċ-ċentru nqata' mill-kumplament tas-sistema. Konsegwenza tek residenti ta' San Ġiljan, Pembroke, il-Matab, Bħarriċċa, issewwi u San Ġiljan sofru minn qtugħ ta' dawl. Ħaddiema ta' attività nar mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili waslu mill-ewwel fuq il-post u daħlu fil-mina mimlija duħħan u tfew in-nirien. 100 metri ġewwa fil-mina nstabu qatt ta' cables jaqbdu. Apparti minn hekk uffiċjali u inġiniera tal-Enemalta spezzjonaw il-ħsarat kif il-mina kienet iċċertifikata sigura biex jidħlu fiha. Immedjatament bdiet il-ħidma biex jittranġaw il-cables ta' 33 kV li ntlaqtu minn Nirien u terġa' tingħata l-provvista liċ-ċentru tad-Distribuzzjoni ta' St. Andrews. Sa filgħodu għadd impjegati kienu għadhom fil-mina filwaqt li matul il-jum komplew it-tiswijiet sabiex dawn jitlestew malajr kemm jista' jkun. Dan filwaqt li l-provvista tal-elettriku bdiet gradwalment tingħata lura minn sorsi alternattivi lil uħud mill-klijenti affettwati. Is-swieqi Pembroke u Bħarriċċa reġa' kellhom il-provvista hekk kif tlestew it-tiswijiet.